Il-kampanja Floyd 2016 hija inizjattiva filantropika li tipproteġġi klieb uqtates li jinżammu ġewwa santwarji u shelters tal-annimali li huma abbandonati barra. Din il-kampanja tiġbor il-fondi billi kull meta x-xerreja jixtru prodotti li jkollhom l-isticker tal-kampanja għal kull kilo prodott li jinxtara l-sponsors jagħtu 5 ċenteżmi għal din il-kawża. Il-moħ wara Floyd Campaign hija Navis Borg Caligari mill-programm Pink Panther li tat bidu għal din il-kampanja li ġġib isem il-qattus tagħha. Bdiet bħolma fejn xtaqt li ovvjament kull min irabbi l-annimali tiegħu fl-istess ħin ikun qed jgħin l-annimali abbandonati. U kull sena ovvjament grazzi għar-rispons li għajna mill-għand in-nies kompli tikber. Nigel Borg Cardona, wieħed mis-sidien tal-kumpanija Borg Cardona and Company Limited, saħaq fuq l-importanza li għalkemm jiġu mejjuna s-santwarji ma jintisewx ukoll dawk in-nies li jittimgħu l-annimali li jiġru barra. L-ikbar aċċenn li nagħmlu huma dawk il-feeders li minbuthom normalment u m'għandhom struttura bħalma jkollhom santwarji oħrajn. Jitimgħu klieb uqtates li jkunu ġo postijiet pubbliċi u li ħafna drabi da kollu jsir dirett minn butom. Feluq il-kampanja s-segretarju parlamentari Rodrigue Galdes faħħar inizjattivi bħal dawn li jsostnu lil dawn l-assoċjazzjonijiet li jaħdmu favur id-drittijiet tal-annimali. Qal li l-gvern ħalla fidejn is-santwarji infushom biex jagħmlu dan u ma' kull annimali tinstablu familja ġdida l-gvern se jagħti kumpens lis-santwarju. Bekk il-mument sabiħ fejn annimal abbandonat jingħata familja ġdida, il-gvern għandu l-opportunità li jagħti l-għajnuna tant meħtieġa lill-entitajiet li jieħdu ħsieb dawn l-annimali abbandonati.